il-għalix qed toffri għal missjoni mhux il-qlieħ tas-CD imma id-dħul kollu li jidħol minn dan is-CD ser imur għal missjoni tal-Kenja. Normalment ngħidu il-qlieħ li jidħol, imma din id-darba joffriet li l-ispejjeż titabba bihom tħallasom u id-dħul kollu li jidħol minn dan is-CD min qatt m'għandux jista' jakkwistah u aħna wkoll se nagħtuh bħala inċentiv għal min qed joffri l-pledge line tal-120 lira biex jadotta tifel jew tifla, min għadu ma xtraħx u jista' jakkwistaħ jagħmel dan billi javviċina għandna l-kabuċċini qegħdin inbihom jew lila jew inkella jagħmel pledge ta' 120 biex jisponsorja jadotta tifel jew tifla. Sandra, għalik urina l-vuċi sabiħa tiegħek billi tfaħħar il-mulej bil-mużika u l-kant. Nitolbok għalina l-koll, għatina l-grazzja li narfu il-bżonn tal-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna. Ejja mulej, ixħet id-dawl tiegħek fuqna illum. Għandi bżonnok jien mulej għax fik jien insib il-kem. Ejja mulej, la titdawarx. Għandi bżonnok jien mulej għax fik jien insib il-kem. Ejja mulej, la titdawarx. Irrid li jkun qribek mulej. Irrid li nkun qribek mulej. Proset Sandra, vuċi sabiħa.